Is-Segretarju Permanenti f'dan il-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Mark Musu spjega li daħlet fis-seħħ bidla importanti fil-bonus ta' min ma jikkwalifikax għal pensjoni. Dan il-bonus jitħallas lil min ikun ħallas anqas minn 10 snin ta' kontribuzzjonijiet. Għalli minn din is-sena rata tal-bonus imarbuta mal-ammont ta' kontribuzzjonijiet li persuna tkun ħalset. Ir-rati varjaw minn 550 euro għal minħallas sena ta' kontribuzzjonijiet għal 1000 euro għal minħallas sa' 9 snin. Mark Musu għal li dini s-seba darba li l-gvern qed itejjeb ir-rati tal-bonus minn meta beda jingħata fl-2015. Ftit iktar minn 13,000 anzjani l-aktar nisa qed jirċievu l-bonus b'investiment li jlaħħaq aktar minn 10 miljun euro. Il-bonus jitħallas darba fis-sena u dawk li jirċevuh huma dawk li diġà laħqu l-età tal-irtirar. Musu kompla jgħid li mill-2015 minn meta beda jingħata l-benefiċċju l-hawn, il-benefiċjarji jirċevew aktar minn 51 miljun euro bejniethom. Dwar il-ħlas ta' lotja għall-anzjani, is-Segretarju Permanenti qal li l-ħlas ta' din lotja se jsir lil 41,329 persuna fl-età ta' 75 sena u akbar li jgħixu fi djarhom jew mal-qraba u wkoll il dawk l-anzjani li jħallsu minn butom biex jgħixu fi djar privati tal-kura. Dawn se jirċievu bejniethom 16.5 miljun euro. Kollox 54,400 anzjan u anzjana li qed jirċievu bejniethom 26.6 miljun euro, għandek 13,000 li jitħallsu bonus annwali minħabba li jkunu ħallsu kontribuzzjoni iżda ma ħallsux biżjed biex jikkwalifikaw għall-pensjoni u għandek ukoll aktar minn 41 anzjan, 41,000 anzjan u anzjana illi għadhom jgħixu fil-komunità u li qed jirċievu lotja għall-anzjani li għandhom 75 sena jew iżjed. Dwar l-allowance għal carers, Mark Musu qal li din tingħata lil persuni li jkunu qed jieħdu ħsieb membru tal-familja li għajx fl-istess dar u li jkollu livell ta' dipendenza medju jew għoli. Qal li 1138 persuna se jirċievu l-allowance miżjuda għal carers waqt li 453 oħra se jirċievu l-carers allowance. Dawn jirċievu ma' 13 miljun euro fis-sena f'benefiċċji. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li dawn huma miżuri li jkomplu jgħinu l-anzjanità attiva hekk kif permezz tagħhom aktar faċli li l-anzjani jibqgħu jgħixu fil-komunità tagħhom. Il-Ministru Falzon qal li dawn il-miżuri jfissru 26.6 miljun euro oħra fil-bwiet tal-anzjani.